Insanmilkom, unil-akom għal program fl flimkien i-David Ajus fl-Europa fl Fl-Europa fl-imkin, għalix, għalix minnaw uftit ta' xur uħra, vġunju ta' s-sanad diħla, Malta kolla terġat muru t-vota għal-Parlament Ewropew għal-Konsilli Lokali. Għal-daqstant jienet named dan il-program fuq dan l-istazzjon, fuq Smash Television jista' jkun li wkoll qed tismani fuq Smash Radio jew tara fuq il-Facebook page tiegħi. David Aġus, l-kom ħafna li tissegwu l-paġna tiegħi u anke jekk tagħmlu dak il-like jew tixxerjawa napprezza u napprezza ħafna. Però hemm ukoll il-platform ta' Smash Talk li tista' fija fiha, hemmhekk fl-IPTV taraw dawn il-programmi politiċi tiegħi u ta' oħrajn. Mhix problema. Għaliex danu li l-Smash Television li juri l-verżjonijiet ta' kulħadd jisma' inti tisma' l-verżjoni ta' kulħadd Għalix jien u għed minn dawk li nemmen fl-intelligenza tijak. Għatiħor forsi għajdlek ġaħan, għatiħor forsi lek li mandek xmoħ, ma jina nemmen fl-intelligenza tijak u għallura, grazzi tal-feedback li it-tuni billi tibatuli l-messagġi taqom, Whatsapp, SMS, fu l-numru tal-mobile tijaj. 79423101. 7942. 311. għan numer tal-mobile tijaj, batuli l-informazzjoni dakwa ċaġa li nara jien personali ħat ma jirrispondi. Fismi biex jinti s-serra rasak u koll, ħafna informazzjoni ħan iprofa noħroċ ħafna minna u koll, f'dan il-program. għaliex dan u għatib ta' program mux li jitkellem sija David Aġus. Ma li David Aġus jurikom il-fatti. Nurikom il-fatti ta' xiet jġri f'Malta u f'Għawdex. Unkun nista' nurikom il-fatti sa' cross fingers, ma jen id-dawl, jaw uh, kella forsi jinti u kolla uh, fejn ma degġ dawl. Għalli xa ġranet fejn ma kenni dawl. Pero u għalix mux biz David jitkellem ma inti li għatissegħu fuq televizjoni, inti fu fuq Facebook, tista u tara il-ritratti tiegħi tista u tara fejn jina inkun għaddej ma sħabi fil-laqad, barbecues, u anket tista tara kif għet tamir bħalissa nuri, per dak li għalet il-Molta Today fil-survey ta' nar li għadda li għandek 30% favori il-Partit Nazjonalista, 29% favori il labour Party. 22% punti ta' għalu li mux على أول دربة في أفنى سنين فورسي جراسي وكل سان جوزيب اللي كانت الفستة تيه ونرهدت ليها ده بخلاص تلقى منو البرتية النационاليسة على أول دربة في أفنى زمين راجع كينو كلف ودنف البولس برو داكواري ترات dak u tratt li ma testax tajtessa mela kollox mirbu id-dajna ma ma namluġej immorru fuq il-bowt ma natux kasin n-nis le dak jamlu part laburista għanna id komplu kunu maqom id-dun komplu nisimawkom u għanna ovvjomendak il-rizultat jamlina kuraċ zommu sa' ma l-art u għallura nkunu fil-festi nkunu maqom biex aħna bħala poplu malti u għawċi, ikkun nistaw nisimawkom, nihdu l-veduti ta'kom, vid-diversi e, lokalitajiet, tkun fej tkun il-festa partikolari. U anka, ovvjament, il-xolti għaj bħala deputy speaker li jibqaddej. Jibqaddej għaliex, ovvjament, irridu namlu xolna anka żmien e, meta u s sajf. Aħna xorta għana ħadmu fi sajf billi namlu politika differenti, politika uffiċjali, pero namlu koll politika differenti, nitkelmu ma'kom, ikkunu ma'kom. U għallura, għana meta nkunu ma'kom, nitkelmu dwar da kollu li għaddej minnu pajizna f'dawn il-ġranet. U waħda minnu kienet u koll li għamilt press conference dwar id-dawl u l-ilma ma l markentni tijaj Mark Anthony sammut u tkellimna dwar is situazzjoni li għanna f'pajizna f'dan is settur U għallura naħseb li tajjeb li morru mill ewwel għal dak li għandu xjaqsa ma dan is settur Għawek, għanna l-ħafna fariet xnajdulkom, għandi għaffa ħafna fariet xnitkellem ma'kom dwar. ملا ايه هنبدو الداول واللما لو الهاجم هفنا نيست يدو هفنا فريت هنجيب هوت منهم برو تالي سكان هو الخسارات كبار وهنوريكم لهافنا هفنا كولو اتو كل ميترز قليش تفلي سيرج قوية يطلع الشول Per eżempju, għawnek, għannu rikom, li letar, min erba postijiet differenti, ta' Insellem minn għawnek l-ħaddima tal enemalta ta' ħana mill ċara mill ewwel ħal-ħat ma' jajt li David Aġuċe u l-Partit Nazjonalista manduċa ċar qalbu l-ħaddima, l-ħaddima u mal qalbna ħafna. Ovvjament, ta' fuq, min it il-polisi, il-gvern, il-ministru, il-prim-ministru. U ma taraw dan il-tip? Ta' u dimkom ta' stampa tinduna u li dal gvern fa' s-nin gvern, ma' xaxa għalu fil-nazjonalisti, il-nazjonalisti ma' jomx fil-gvern, issa l-lejber jem fil-gvern, u l-lejber u għat jaxseb biex jajdin naħaj kif xajġib il-power station u kif xajtija l-elektrogas, u xħajam ftal f'tal Vitals u tal stewart u toħam il-flus il-dawk. Dak toħam il-flus. Allora għaldi maħasibx. Meta kienet jagħmel il-politika biex iżit il-nis u il-nis jgħamlu għafni ktar svilup. Maħasibx fil l affarijiet. Mela jgħin nispiegħalkom. Inti għandek dar tijek. Għandek mieter u jħed. Forsi jgħadin min ba minn nis. Ferena. dik id-dar tuqqa. U flok dik id-dar ta' mill erba flets so u penthouse. ċa jiġri għandek 5 meters, erba flets so u penthouse. Mela, jekk intħallast lill-lena Malta l-Water Service iż-żas servizz u għal meter, il-gvern rali jent għandek bizzejiet biex mill-lena mil Malta mill-Power Station jgħad is servizz għad-dar tijek. Jew ħalla zaħir li kif. muxaċa xe kunem misħana, taħu s-sanajdilkom di tal-isħana u kol kif ikun hemm ħafna nisa jużaw dak servit, servizz dak jisħonu jispara. Għaliex ħanfakkarkom ta' araw id-data 2010. F'April tal-2010, l-eks membru parlamentari Ewropew, il-lum huwa il-persuna li juħsib il-Central Bank, Edward Cicluna, għal, Friday Power Cut cost at least 20 million for the economy, da darba, ta'? Mela kien qata ġurnata, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mela kem jiswa l-lum? għal l-Ministru tal-Finanza kem jiswa da? l l-Prim-Ministru kem jiswa da? Jek ed-wed fl-2010, għal-inna li kien jiswa 20 Issa, kem jiswa? Umbat, ovvjament, għanna, Dinja xaħġa l-ritmurikom, għalix naħseb li ħafna minnkom t u taraw għaw jgħajt Xkien parti il-partit laburista, meta kien jem il-partit nazjonalista fil-gvernu kien id-dawl. Forsi, uħut minnkom t-ġarawa, minn forsi marra imma jħanur jelko. Dakwa ċals buħħġar, li kien il-kellim tal-partit laburista dwar dan is settur Ju u, -u -se ta, u semawk ħan tijajt. niftaħlu. Mela, skużaw ni sekonda, għallim niftaħlu il-sound. Mela, niftaħlu il-sound. Nirġaw nibdew mill-bidu. Nitsan għat ma tista jitrasmess għal-isfel għal-ġol kabel, xie jemtu distanza, jemtu distanza bej il-kabel s-infusom. Smajtuwa, għana ġon nisumawa, għax importanti għana ġon nisumawa. Għaj jisumawa fti. Nitsan għat ma tista jitrasmess għal-isfel għal-ġol kabel, xie jemtu distanza, jemtu distanza bej il-kabel s-infusom u l-wich, u l-wich. Mela, ma tistax għal-inna moċar li għandek il-tisħin tat tarmak it tisħin tal-art fuq fej għandek il-kabel zaddejjin, jinżel l-isfel u joħloq sħana madwar il-kabel li flimkim mal sħana li jġenera l kurrent li b normali kun għaddej minnom, għallu għremmek toħlu dak dak il-li ġara. Il-sħana li staj tarmak, u vera tarmak jista b-sħana jirtab, pero dit sħana għatma tista ġi l-isfel għalġol kejbis, ġiħem tu distanza, jem distanza bej il-kejbis infusom u l tat tarmak. Imma profaw i bella wiedna hu. jajdunna li għaxanna situazzjoni fejn ma nistawx. Nuqodu, no najdu issa tarmak sħun jenzellis li sfeqta il-kejbel. Il-Partit Nazjonalista talab u għamel mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Mirjam Dalli. Li għal-ministru responsabli. Saħalli għal-imadan u koll għet jissemma li jistakunem taqlib fil-kabinet u emmek tider interessanti u li fl-aqwa tas-sajf fi krizi nazjonali skontentitza enormi dubju u xettiċizmu, jistaw kollu kod il-parti laburista għalixem u l-affarijiet jidru li jem s-sakkużi tal-polizija fil-konfront tal-ministru Anton Refolo. Li maġewx miċħuda. S-sanaraw, ser jiġru koll, U għal dak li kienet jiġru koll fl-inkjesta maġisterjali ta' ġampol Sofija l-ħanit kelmu dwar u U għallu rama wieħed jara daw l-affarijiet. Bleb dubju ta' xej imma dan il-pajis. Fejnu sejjer? Kif għan irranġawum l-affarijiet? Zgullu ma tistax tirranġa daw l-affarijiet billi ma ta' tiskas ċet nis u ma ta' tiskas l-oppozizjoni u koll. U għallura, meta wieħed imur jara ftit l-affarijiet. U jara kif il-residenti u n-negoċi titħallew flaman ke dwar it u mankunux nkunux onesti ma' nies nis Allora mal malajr jifem ċirkustanzi dan il-pajis għaddej minnom. Jena naħseb li rritu kol. F'din iċ-ċirkustanza. Nurikom. Nurikom dan il-servizz. Għax u importanti. Dena li ħanurikom is-sajja intervista. مع مريم دالي اللي صارت فوق ستاسيون على الانرجيا لودو الطيبة من كيف انتي؟ هنا هنا سابق انتي انكوتاتا شفتيت؟ هنا قديا فول سبيد بالسا ومش اللي هات اللي هو غوز بيها البريوريتا اسولوتا تيي بالسا وما الهدمة مالتا والكونسوماتوري اللي شادن نندرتاو خسارة واحدة ورا الاخرى اللي يتنقلا u għedin namlu l almu kollu tana permezz ta' tim kollu tal enamalta Malta tal-ħaddema biex naraw li kamistajkun jkun natu l-provvista ta' dawl l-nies kamistajkun jista' jkun id Din tal-ħaddema. Mela jgħan minna unek. L-għal ħna naqblu koll l ħaddima tal-għana Malta t-jamlu xollom tajjeb. Pero iridu jieġu u jinataw il-flus biex il-xol jisir sew. L-għal wahda. It-tieni, mux t-tkun inkwetat, id pjan it pjan pian serju. E jen nis Malta, fejn sar dal li s-suttart għal-bajt? tal li s-suttart għal-bajt. Aħna minna eh marċevejġ tal-rapporti. E tal-rapporti. Ma' jedalli ħatij xurri ċafijom, jisataj dinna ġenra jekkeżjoni ċafijtom. Jitprufawja sentiment għal biex bix jitdevjaw l-nis. Tal-rapporti ċubitom il-ġenra tifamu u koll l-endru palissa il-ħaddimat għana. Inaċċettabli, ġeħu, inaċċettabli. Ma kienem ma jdu tu koll. dal-ħodu il-bira il-ġurnata ta' mort nara l ħaddimat flokalitajiet jid-differenti bejk għadin jamlu xalijiet. Fil-l-nħawet għad zabbar, fil-l-nħawet għawet il-lajn. U sam morru narawom il-daw il ħaddimat Issa sam morru narawom? Il-kom għaxar snin fil-gvern? Għalix ma miltu xejn f'daw l snin? possibli ma realizzajtux ma xammejtu iġ din. Kapaċi f'kollox. Tajbin f'kollox tal-lejber. Iwa f'dile ma xammejtu iġ ġeja. Meta bdejtu taraw il-bini, meta miltu politika li d-daħlu għafnik şey, ta' rizjon dan il-pajis, il-turisti f'dan il-pajis. Ma xammejtu iġ jew irqattu. Jew ma miltu xej. Għalix il-ministru tajdinna li marrif diversi l ma la din. ħaġa tal-lokal wieħed għaraġ dizastru. Jina dal il-bira il-ġurnata ta' qabel, mort nara l-ħaddima f-lokalita jid-different bejken għadin jamlu xalijiet. F-l-inħawet għad dabbar, l-inħawet għawet il-lajn, dal-ħodu morna l-inħawet għabu l-ebel, l-inħawet għad. is il l ta' tal-għana malta jaħdmu jahdmu twal f b'dan il-temp li mu

għal mara jew il-partner jew ir raġel ta' xaħat malti li sap il-ferħ tijaw l mħabba tijaw ma xaħat barrani u jtjiex malta ta' għal maġet nitkelmu għal dawk dawk nil-għawm ġu pajizna bħal ma dejjem il-għajni dejjem kena barranin li zewġu maltin etc. imma li tibni l-ekonomija tijek fuq il-barranin u tbat tmur f'postijiet u tara li fiflet wieħed għandek 6-7 minn nies blake condition ovvjament jgħati d-dawl jintuża toqqa binja u minn flok dar normali ta' me 6-7 u ma taqsib xalija. U l-lum għandek il-ħaddima iridu jgħamlu xolom u jibatu. Nappella l-nies da' mu gostu pjaċir taħat, ġibiri U zgur mu gostu pjaċir taħat. Ma stajt xlisna minnu ministru da' billi xsibtu. Intom kontu ta' fu li dimux problema ta' sħana, għaxattunna n-tom stess il-Ministra Laburisti għalunna f fil-Gvern il-Parti Nazjonalista. Noħorġu l-frustrazzjoni ta' fuq il-ħaddima, għu li miex. Noħorġu l-frustrazzjoni ta' għana, mela ta' fli għaw frustrati, Ministru. Sammur unċabs pull il-Ministru, prozat Ministru tal-li ta' għamil bla dawlu dawk li għandhom bżon jużaw id-daw ħabbar l-kondizjoni ta' saħħa ta' Dawk l-anzjani li marru l-isptar, għax ma' sef ma' fil-ħux sħana. Dawk li l-anzjani li forsi waqawu, għaddew minn ċirkustanza fejn kellhom bżon l-ambulanza u l-ambulanza damet, l-ambulanza maġiċa xfula pillum. Naraw il-ġurnalitana u naraw li... Mater Day Hospital Flooded with Heat Related Admissions. Memna, ma ma kennix Mater Day dik ftit ġara l-frustrazzjoni għafu fuq ek u fu il-gvern illi edin situazzjoni fejn wara il-tillet t raba l-ħames lejl il-nis, specialment f'ċerta ċerta zoni, edin jesperienza u din situazzjoni inaċetabli Kienem min talab il-rizenja għak? Ma importax, FMLI, jina għajt min talab. Jiena rajt minn tal-perizonija tijaj, tal-perizonija tijaj markant nisammut il-Partis Nazjonalista li onestament situazzjoni bħal din naħseb tajab joħorġu naqra mil-kukun taħħom kol madwarna il-priorita assoluta tijaj Andrew Palista ija l-insolvu din l-sfida li għanna. Joħorġu l-frustrazzjoni taħħom kameridu fuqi, ma jimportax, naqwa li ma joħorġu il frustrazzjoni taħħom fuq il-ħaddimata l-għana li jina għadam biex nistalpa gwardjom unara una ċerta ruħi li ikunu pa' ma' fil-press conference il-rappresentant tal-Partit Nazjonali za' fevat faħar il-ħadimata tal enimata Pero il riżenja jgħamil. Ma' tanċi interesani, onestament, fiċi kostanti xa' tijajt il-Partit Nazjonali. Għal-ħazi? Ma' smajtu għa. Għara naqra xa' ta' ħana ġan Konferenz il-reprezentanta tal partit Nazjonalista, fevat faxħal il-ħaddimata l-animata. Pero il-riżenja ma' jinteressani onestament fiċ-ċirkostanti xħet jajt l-Partit Nazjonalista. Ma' jinteressajiex xħet jajt l-Partit Nazjonalista. Dik l-arroganza li għasad. M'għasad naħbib tijaj. Daw la' kas il-Laburisti stess. Aħseb għak ma' kas il-Nazjonalisti l-laburisti ġenwili li ġu għandi ikkelmuni u jajd li situazzjoni għaddejjen minnom. Ibqaw ċemplu li, ibqaw ibatuli 7942-3101, iċ ċirkustanza tijak, tijak naf, li tajt mjak iż-żurrie, tijak li tajt mjak ħalluqa, tijak li kħetċewk neħħewk minn security, tijak li ma tawk il housing tijak li għande problema ta' violenza domestika u t-kelmuna u ma s-sebux lappoċċa ta' nil-gvern, jew ma jisimawkomx il-ministri għalli xumam sifrin, jew għedi għajdi biex komx ta' għaraw li bdawx, eja u għanna, nisibawkom, niprofaw nejnukom anka mill-oppozizjoni. Messaċ, 7942-3101, nun il-taqaw, nitkelmu, xat ma jkun jaf sakam ma tuniġ il-permess intom. Imma li l sal ministru Mirjam dalli, laqqas bis, t-tisma u t-tatikas xat jajdu nazjonalisti kbira ux. Ja, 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 Il-parti nazjonal seħla fil-partiġanizmu. Mela, għan semmalkom. Għalli jek tidu u taraw innis xat jajdu. U taraw intom xattu, san nisemaw kom innis u kol xqalu. Għan Il-tuh <t> <Allah> ta' <Allah> dawl <Ö> li kienem matul <marketplace> dawn <t> <Allah> ħarjim <Allah> kien ikkaġunat mit temperaturi olijin li etjol tull dinja kolla, inkluż l-Malta. Dan ħareġ faġornament war il kwessjoni tal-tuh ta' <Allah> dawl li ġin diritta. Dena xet jajdu l-wan, eh? nifmu. <tills> da <Allah> xet jajdu <Allah> l-wan jus nħabbar il-qata' dawl mill ministru għal enerġija Mirjam Dal ġew diskussi diversi problemi li nsabu wara l-ħsarat kbar li kellhom il-kabels taħt l-art fiż-żoni mill-quta. Ir-riżulta li dawn qed ikunu affettwati partikolarment misħana u temperaturi qawwija li qed jaħkmu l-pajjiż bħal bqija tad-dinja. Issa ejja narawx qal il-Partit Laburista u l-One News meta kien hemm fil-Gvern il-Partit Nazzjonali. Ħa taraw ta' naqra. Ħalli taraw ftit. Konferenza tal-aħbarijiet il-kellim u l-Unjoni Laburista ġew mizzi semma raġunijiet li waslu għal ħsarat fil-provvista tal-elettriku fl-aħħar ġimgħat. U dan jaslu ħad din il-konklużjoni li qed konna dan toħta dawla mhux ħabba t-temperatura li qed jgħid il-Ministru. Ġifieri l sħana li se t tarmak u vera bisħana jirtaq. Però t-tsan għat ma t trasmessa l-isfeld għalġol kejbli, s distanza, għemtu distanza bejl kejbli infusom u l u l-tarma. Kuna għasib għallura li minn għallu din raġuni li l-Ministru ma naħsibx li kien korref dak l qal: u zgur li jem raġuni toħrajn għalfej kien jem l fil-kejbis li wasdu għat-totrup tal-prisrat daw diversi postijiet. U minn għandu ġor responsabilita? Għarment, meta tot kollox, Realizzajtu għemmek Mirjam Dalek kienet il-ġurnalist dak iż-żmien, fi żmienna fil-gvern, eh? Għadu minni ġordi responsabilta għalla l-gvern. Għadu l-għadu jem suppos biex jjerfa responsabilta ta' dan il-tuħ ta' dawl. U anka l-ilma f'pajizna. Mux il-gvern, mux il-ministru, mux il-prim-ministru. Ta' tix kas il-nazjonalisti. Ma' għandhom moħ ta' għandhom moħ. U meta' jkollom ċirkustanzi bħal daw. Għaraw ftit, l ma nishtiqx imbezza il ħadd imma l-aħwa moħkom hemm għax illum qabdilna l-komun nar li ġi minn ġara l-loġġi d dawl għal grazzja talla ħadd ma weġġa. Għal grazzja talla ħadd ma weġġa. Oħra, seven localities left without water power shortage impacts water service boosting station. Għax rissa m'għandniex u kellna problema u għandna problema fid-dawl, għandna problema fl-ilma issa wkoll. Għaliex ovvjament għandna reverse osmosis ċirkustanza waħda fuq l-oħra. Ejna rox għal-metju kalleja. Memżon ħafna strateġiji. Il-vizjoni tal-PN għanda tkun li jitlesta l-proġetta li ju għandu jisir xol bil-galbu u jola l-standards ta' kull settur essenzjali għal-pajis. Faċ li tejda vera imma xaħġa s-sir zgur la darba mir viżjoni Vizjoni li vera verament pajis Ewropew. U dak li rridu aħna. Mux jieġi xaħat u jajdinna. Għamel. U għataqra ktib. Għana id-dak xaħat u nis. Ma t in kas il-nazjonaliz. Għana id-dakom kamilleri Kal-kamilleri jettar għall omur l omur meta t-tlefil xaħat u xveru ma l-omor iż-żmien fejn bniedem kien jaħdem biex jaqla lira u jgawdija mal-familja. L-omor iż-żmien fejn bniedem kien jgħamil siħat ta' xol tijaw u jasal fil-ħin id-dar u mux jgħal kullim kien fil-trafik. L-omor iż-żmien fejn kien jasal il wikad u l-familja kienet u pjaċir toħroġ biex gawdi ħin fil-mkien minar il-gerfi xun dan L-omor iż-żmien fejn warriġu ta' xol tinġabar id-dar taħt waqt il-heat wave anke. Bist ħasel. L-omor izmin fejn il-differenza bejn il-ħazin u t-tajjeb kienet t tġi ġustifikata u sir ġustizja. L-omor izmin fejn jisiru d ta' intelligenza pjanar t-tajjeb mill l-autorita jieb u transport Malta. L-omor izmin fejn t-falsa ta' wieġru barra jidur bil-rota u jilabu bil-ballun jaw l omor izmin fejn kienet t mistħija, rispet u prudenza. L-omor lil-pajizna. Ek, dak jajdu n-nista. Jajdu għaffarit uħrajn n biex għanna nkunu ċari. Għax n nis bla dubju ta' xejn, t-mur t-tkellem, għan urikom, dan il-lum. Mur il jarani l-ħamis. Mort l-uffiċu tal-ministru Birzebbu, ġadal-ħodu, t-lajb ta' nurħabba d-dawl, ġimma siħabla d-dawl, għal-għu l-ħu patenzja, u stenna pal-ħorajn għandi roda fu, il-barra ma tiflaħx ikel mormi, trattati, ħażin, wis. Għu niftakrux għal-onda tal-parti laburista dawlu ilma, l-elettriku, efficienza, efficienza. Dawx għall onda tal-Labor Party, għibibti għajta. Dino kol interessanti dwar ta' dawlu l-ilma. Is-soċċa e ċavili meri the underground power cables are aluminium, not copper, the cause of their melting. Jistaj kuna unek li supposta aħna kena jkonna il-cables tal-copper u fil tal-aluminium. The cause of their melting. Aluminium might be cheaper, but it melts at 606 degrees Celsius, whereas copper can withstand up to 1085 degrees. That's nearly double the heat. evidently aluminium just doesn't cut it off for our electricity deeds but here's the million dollar question did we shell out for copper when they're ordering these cables but end up with aluminium ones hmm interesting you which xda pajis li jgħad bladaw l-gvern li t-telef il-kontrol. Gvern li t-telef il-kontrol għax il ma pjanax. Għanna l-mittjar tal-aeroport għadu jittevendi minn provista alternativa tal-eretriku. Fit turizmu dan ta. It times. Why hasn't the Prime Minister declared a national emergency? Why xqalu San Ġiljan, Birkirkara, Hattart, Marsa Xlok. Kullim kien. U dawnu maffarijiet li jissa u kolli tik kawżaw, Malta Today, rising heat and blackouts now affecting Maltese milk production. Il-ħalib ta' ta' kuljum ta' ċapċaplu l-ministru. <applause> għajdela ma tatiex kasom min il-nazjonalist il-ministru. Missa ti il-poplu malta għawċi, dak li għandhom il-boilers, dak li għandhom il-rabbu il, il, il... l-annimali, dak li rabbu l-annimali, ti ġiġ fl fliles, nisabu sabu mejtin, il-problema tal-annimali. Kallim għom il-dawk il-bdiewa, ministru, kellim s-settur tal-turizmu kol f'pajizna. Il-gżira, Dakku ma dati u kem dam tri r-rebħal gżira, kem dam ma id dawl U għet u sija erba il-sija. Proset ministru, komplu, komplu, ta' tuxkas il-nis. ovvjament dawnu huma ċirkustanzi fejn, u għet irrit jifem, li ma jistaxi kollok bat il-ministru li ma ta' tiġkas. U tiġi ministru id għedinna Read a book, ta' kisa kif jgħata l-għakid dawlu għara independent. Imma, ta' unu ċirkustanzi bibti għaj li ta' gvern et jaddina minnu mu. Il-pjazza, ta' n-naċxar, ir-naċxar ti' dawl, da' sekk il-om u il-ħuinet fin naxxar fil-pjazza ta' n em emm il ta' l-lejber, emm. Marru kalmu nies ma' fattita. ta' naddu U għan din il-persona, għan sammalkom kollox. Għalli jintom tifmu, il-ċirkustanzi. Mela. Da mux torta l-gvern da bull cables, għaw popolazzjoni kbira ġo Malta. Kul għat juzad daw lax kul għat tiritija iġkomdu, imma kena ħsara Malta, bata ta' anka l-gvern bata għax kem bla dawl, mux billa u ma kienx bla dawl, kolħat kem bla dawl, ta' mux torta l-gvern, double cables, għaw popolazzjoni kbira ġo Malta, kolħat jużad l għax kolħat teritijaj. Ma, sammetu għom kollo, ċaw minni ġustifika l-gvern u koll? problema? Ek, dekku dan il-pajis, li minni għajt ħagħa, u minni għajt l-ekoħra. Però mħazinu koll, li naraw dan l mormi fil-numru ta' supermarket stana, nħabba li kienem il-truħ d-dawl. U taraw dawn il-meters kif nħalqu. Umbat għanna l-kabels taħt l-art f'din il-situazzjoni. Għara bibti għajurrejtkom u tajtkom ħarsa lejn uħut ma stajċin ti kollox kollo, xaxem ħafna farid uħrajn li staq titkellem, li staq titkellem dwarom, jekk ma tkunu t-temnu li kienem ministru uħaltinna biex bħalek kont bladalu nifmek li mu situazzjoni faċ li naqra u ktib sa o u taqra ktib Ma din is-sensitivita lejn -in, in-nies. Naħseb li tħallix min jużaq ħabib tiegħek. Tħallix min ikompli jitrattak ta' ġahan. Tlet snin ta' Roberta Bela għax snin ta' Gvern Laburista. Ma tistax twaħħal fin-nazzjoni. Dik id-diska spiċċat. Issa il-Labour irid isib is-soluzzjonijiet għal rebaħ l elezzjoni biex jisib soluzjonijiet. Tal-lix li lilek jitrattawk ta' ġahan? Tal-lix li lek jitrattawk ta' ġahan? U wint t-xotta l-għara u għat liħattijħor? Joħ pjaċir fuq il-jot? għal għandna għanna situazzjoni دفيتش الهببتي هاي في بايزنا مين يقعد امور فوق الوان ويقعد يامن لك البورتز البورتز هيركونو ريكونو كان من قطع في النشار في السجير في الزريق خارج الكركوب حال صافي في الاورا وموشيات عادي ازمين بيك اندروتس او دي. كتاب دين u daqqa memx bizzejet power stations, u daqqa torta l-interconnector, u daqqa torta tal gregal u daqqa ta' search in demand, u daqqa torta l-cables, u daqqa torta sħana talla, u daqqa torta ta' xiebla u jħaffer xie trinka, u daqqa torta tal-ankri, u daqqa torta l-anġlu kerubin, u daqqa torta xie turbina li Imma tort ta' min xolom ju għasunna d-dawlom għajalunna kull-appliance, għajalunna kull-appliance, li għanna u jibazruna fi sħana ma jkunx. Torta l-gvern għat. Torta kulħadd barra tal-gvern. Ma fil-dawlu l-ilma torta kulħadd barra tal-gvern. Tal-vajt il-zu tal għat 400 miljon torta kulħadd barra tal-gvern laburista. ix xandij tal-PBS torta kulħat barra tal-parti laburista. Tal-abort, torta kulħad barra tal-parti laburista. Tal-inkesta publika, torta kulħad barra tal-parti laburista. Tal-traffiku, torta kulħad barra tal-parti laburista. Int matin edix, torta kulħad mux torta l-gvern. Imman bat inti kollok tuża? Il-generator, <laughs> ux? Generators, kullum kien? U għal-ktar xibdu kollar tal-parti laburista u jamlu għal-ampa flok. U għallura dawnu ma situazzjoniet bibti fejn. Għanna nies li l-lum isħana jkollhom jħorġu barra, jibla dawl, overload, interconnector, ħaġa oħra, u jintefaw barra. U għallura bibti e verament nifmu. U mux moħna biex immorru najdu proset ministru. Ejja nifmu ċirkustanzi li għaddej minnu pajizna l-lum. U verament. Wara ġurnata t-nejn bla dawl, blista forse kwa lanka bla ilma Ma najdu proset il-ministru. Ma il-ministru ma t-tatix il-nazjonalisti. Il-nazjonalisti mandom domx raġun, veru. Ma jek ma n-nix raġun aħna. Jek ma n Ta' nazjonalisti okay. għallin Isma, mill-kamra tar kummerċ isma, minn dawk ta' turizmu, isma, minn dawk li għedin fil-settur. Għalissa istanajt li memx membru li ma tankelmuħ ma jajdinniċ fuq il-problema ta' d-dawl. Mġifiri d-dini ja' nazjonali gbira. Ma jistaw xifmu kif Malta in this day and age għet ikona daw il-situazzjonijiet. Għifiri il-service provider ewlini li għandu pozizjoni monopolistika f' Malta muħx kapaċi jiggarantixi dan il-service dan muħxi ektof għod li ġarra. Għifiri dan għanna heatwave Malta huwa pajjiż fu. u suppost dawn iċ-ċirkostanzi narawhom li jistgħu jiġru naraw l equipment li għandna jista' jilqalio u jkollna mitigating measures. Ġifieri di li ġra ġurnata darbtej tlieta, sfortunatament qed ikollha ħafna mbagħad fuq in-negozju, ġifieri naraw il level ta' produttività. Qed jonqos hemm negozji qed ikollhom jibgħatu nies id-dar meta xorta ovvjament il-pagi, xorta titlaħaq ma' targets hemm min qed ikollu min fil-peak time ti li jiftaħan nis biex il nis ma jkun xistaj opera, il-negotzi zzar ovjament u ma iktar impattati għalix il-level ta' equipment li huma jkollom u ma limitat. Imma ovjament inti l enemalta bħala service provider ti pretendi li jista jgaranti xis-servizz. U tinsewx. Li meta mbagħad meta kien ġurnalista tal-Ministru Mirjam li ma tiskasin naċċjonalisti,

għal oħra li għanna għoddimna. ta ċirkustanza, li ħafna nis-kajl-muni u koll, il-serq li għanna f -paisna. Dan il-filmat li tal-lajtu fu l-Facebook page ti u koll u kienem malta d-dizastru totali u koll, li tal-laħħa. U... تراو داون الناس ثلاثه يدخلوا يسرقوا هانوت، ارو اي سو شيء مو شيء دان البايس ادي ار هار هار بوف توف كيس يفرك فرك ساكن مين هو الموبايلز Ġor, Kaxkar, itfa, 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 tfa ġewwa. dan is-ser mhuwiex xi li idu ħallu għaddejja u jisu xejn Il-Kummissar tal-Pulizija fejnu. hu? Issa mhux dwar korruzzjoni din nitkellmu, għadna ma semmejx il-kelma korruzzjoni l-lum. Għal voja dwar id-dawr id danajdu ngħidu u rrid li hemmhekk għandek il-Public Accounts Committee għaddej fuq dak li ġa tal-elettrogas, insa dik mill-korruzzjoni tbagħtin flok iffukaw fuq distribution eh? A parte li kanna l-interconnector, l-est, k'ridu jaro kif l-flus. Mil-konti ta' dawlu l-ilma, mil-power station, u daw għaddejin jisir. U għanniħor ta' għara. Għara. ċup, ġib il-basket, it-faw fawġawa. Met jarana fuq il-televiġi, met jarana fuq il-Facebook page tijaj, Għaraw, ibat u għom li dawn, tinkwetawx 7942, 311, għalli nxerdu, għalli kullħat jifem, minxiex għaddej pajizna il-lum. Ijsu xejn, muxejn. Tsumaj, tu għekx ħat t-tella l-orti fuq daw il-kas. U għax il-poplu għamel dak li għamel u protesta dwar Ġampol Sofija, issa fl-axħaret naraw, l-rati taħna jihdu. U d-dimom, ikollom l-akkużi, san it-kelmu. U t-għaxan pol-Sofija u kolta, emara u d-dimajnejkom. Fatti, ser, u d-dimkom. U nasab li t-istaw tifmuġ veru. I-edin neċu situazzjoni fejn? Jek il-poplu mux sajqom u jitkellem, jekk il-poplu mux xejajt issa verament da' sekk, jekk inti sa' tiktab fuq il-Facebook u tajt, jekk inti mentix sa' toħroġ mid-dartijak u meta kun il-momentu kol ti protesta daw la' fajt sa' jibqaw għaddejin. Palma li kjesta, ta' ġon pol sofija ux veru. Nistaw naraw issa, li dek il-binja li jattaraw jemmek. Li fejn il-Prim Ministru inna, fadal ta' il-Magistrat toħroċ il-verdet taħħa, fadal taf fken fadlinna. Erba tijem kull ma kien fadal. U il-Magistrat ħarġet il-rizultat. Issa nistennew naraw l inkesta publika u kol setaj, pero għabel dik. Ejja nif muftijt u di. Pierre Portelli, tella fuq Facebook għal, dimma tistax tħalla għaddeja jisu xejn mu xejn. Il-Premministru -il ta' pajizna ma' għalx il-verita. Tal-inqas għandu jitlob papologija. Iżda l-iskrutinju ta' dak li intqal, għaliex intqal u kif mandu xieġa jirrepeturiju -jir għu mill-labda politiku għandu jisir u il-forum għal dan l-iskrutinju u l-parlament u jew l-istituzjoni nessi Il-Prem-Ministru għandu jkollu l opportunità jispiega l-azzjoni tijaw izda l-poplu għandu dritt li kun jaf. U jena għaraw xaw miktub ta' dik parti mill-inkjesta sal liġi publikata. Il-Magistrat sottoskritta zerġidat il-funzjoni tal porter taħħa din l-inkjesta in ġenere fid daw tal-konsiderazzjoni fu esposti. Għal daqstant, il-sottoskritta ġviri il-Magistrat bl-assistenza tal-esperti minna maħtura, għamlet l-indagġnijiet neċessarji da dejjen dwar il-kas ta' Jean Paul Sofija. U preservat il-provi sabiex tistabilixxi jekk kemmx indiċi suffiċjenti li xi persuni jew persuna, persuna jew persuni huma responsabbli kriminalment għal dan l-inċident li fih l ħajtu Jean Paul Sofija u weġġaw ħames ħaddiem Ar-roġinijiet fuq motija din l-inkesta in genera, ma kellix, u lan as legalment seta direttament l iskop li tezamina jekk kien xem u kol inġokon asijiet amministrativi u jew leġizlativi. Il-Magistrat et tajdu Prim Ministru jien mandi l-ebda poter pala maġistrat inkjesta maġisterjali li jiena għan u asijiet amministrativi u jew leġizlativi mela Prim Ministru għideb. Kideb lilkom, l lkoll il l poplu balti għawċi. U tajt l inkjesta Għal-kem il-provi miġbura mis sottoskritta ġviri mill maġistrat jindikawnu qasijiet istituzzjonali fis sistema u anke legislativi kif jirżalta anka mill rapport tal espert il-perit professur Alex Torpiano danu sekondarju għall-lanijiet ta' din l-ikjesta inġene pala parti mill-investigazzjoniet kriminali dawn innu qasijiet jistaw jistaw ta' volta jifformaw il-mertu ta' investigazzjoni toħra mill autorita kompetenti skont il-liġi. xi fisser dak l inkjesta publika. L-lom il-missiet ta' ċapol Sofija talbu et jitolbu se jkomplu jitolbu. U għallura mux ta' bxejn għal darba t-nejn t Meta jinn iġivdan il-program U fil-parlamentu najdilkom ġan Paul Sofija, li għommu ġiet u tatna l membru parlamentari din it-talba biex xissir inkjesta publika. Għalli xtajt? I stess għaldinna. Għanaqra verbatim, minni rriti stajt lobili u nibatilu WhatsApp, 7942-3101. Inkjesta tal-magistratu issa l-bista l-ġustizja kriminali. U jekk u dani, jekk issipli jem reħat. Ija biss inkjesta pubblika li sa twassal għal ġustizja amministrativa u twassal għal reforma sabiex dawn il-proċessi li l-lungħzina jew dajfa jissaxħu brispet lejn il-ħajja u s-segurta ta' n-nis. U sekk ċaħat kienet iċabċab li l-Prim Ministru u l-Ministru jajdu proset li marriċ ta' l inkjesta pubblika. Issa l-Magistrat stess et tajdi l Kemm Kem għanna raġun? Kem kenna raġun? Kem il-poplu għandu raġun? U għallura, edin fċirkustanza għallu mukoll, fejn din l-inkesta maġisterjali għitbet l-Robert Abela, prim-ministru ta' dan il-pajis. Mux tabxej li jem ħafna ktar nis edin jihdua kontra Robert Abela, jem nies li jett jihdua la burista kontra Robert Abela għal dan il-kas. U oh. għed minn dawn il-personi, għattara fuq l screen ta' kom kiteb. Dak huwa Alex Farrugia, mux nazjonalist. Good father of the family. Jurnal Times of Malta minn Alex Farrugia, attivist laburista u ex-editur tat-Torċa, Il-listaqsa xinu l-użu u l-valur ta' missir li ma jistaxi proteġi l-familja tijow, specialment dawk li huma l-aktar dajfa u vulnerabli. Eliks Farruġan sista li huwa fundamentali li ċittadin jibqa iħossi li l-istat et wetta admiru. Tenna li jagdin il-rabta ta' fiduċja tinkiser, allura jispicċa jirrenja l-kaos. Elix Farruġa sostna li rispettivament mit teknikalitajiet il-gvern ta' bela kellu l-obligu mux biss li ħares, iżda li jgħati l-protezzjoni ċittadini. F'dan il kas lil-familja ta' Sofija u jiggarantixxi il-ġustizzja. L-insistenza tiegħu li jżomm lura milli sejjaħ inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' ħaddim żagħżugħ f'sit ta' kostruzzjoni, il-gvern poġġa lilu nnifsu f'pożizzjoni fejn l impenti tiegħu lejn inħarsin tal-pubbliku li żgura tal-ġustizzja u l-paċi ġim fid-dubju stqar faruġa fl-artiklu tiegħu. Dan fil-waqt li insista li l-effetti jmorru li in minn dak li jista' jitkejjel bħala gwadan jew telf elettorali. Eliks Farruġa mhuwiex l-ewwel attivista l-Labour li ħareġ apertamenti kritika lill-Labela u jinaqat ma nis bħal zammit Zamit Marmara, ġejsi minn kalli ħafna f'noħrajn illi fl-axar kienu kritiċi immens lejn innuqqas l leadership illi qed juri Robert Abela. U allura, bibtijaj, qed tifmu ċirkustanzi tal-lum. U ħanajdilkom oħra, il-leadership ta' Roberta Bela jissa jinaqat kif kont attività dwar il-pensjonijiet. U smajt uffiċjal qoli tal-UHM, tal-Voice of the Workers, Josef Jajt, li tkellem mal prim Ministru dwar il-kas tal-pensjoniet ta' qabel 1962 u ta' wara in 1962 li sta konna pensjonanti li jieħdu pensjoni differenti u jihet U li l-Labor Party f'daw laċar snin ma' xejn. Ma' xejn. U Mista nad-dihla, sejbdu jkunem dawk li twildu, mis-62 il-qoddim, u għallura jihdu pensjoni differenti minn oħrajn. U jina kontem ten il U smajtu għajt li għall il-Prim-Ministru dwar din. Anki aħna għadna dwar Meta fil-programme elettorali vizjoni għal-Malta, konna t-kelibna b-mod ċar u tont dwar U konna għadna. 13-14-16 15, pensjonijiet adekwati. Naraw li l mekkanizmu ta' 70-30 li tintuża bħalissa zida li l-pensjonanti mwilda wara l-wet li 1961, ikun jitħaddem għal-pensjonanti kolla. U għallura, il-gvern jek verament rrit juża l flus għaw sew. Għallura jek il-gvern verament rrit li ma jitfax il-flus fil-korruzzjoni. L-400 miljon tal-vajtis u tal il-korruzzjoni li ħakmet il-dan il-pajis, flok tuż dak il-flus biex iċċaħħam lem u jinxtara dak u jinxtara jużaw għal-pensjonanti tagħna It's pounds, shillings and pence. Il-ministru Falzon għalli għan id-don fil budget li mis. Sana raw kem għajuħ siba. Mandux ikonna, pensjonanti jihdu mot, u pensjonanti jihdu wieħor, il-komaxa għaxnin fil-gvern, kontu ta' fu miskom xammejtu, għazdima xammejtu, issa u koll, u għanna pensionanti ta' għabel 60 li tu 96 tu għajdu pensioni mot, u ta' għara jom għajdu pensioni differenti, eja nollu l-kulħat il-fuq. Blu li tal-ħajja, bit-ċirkustanzi, bit-difikultajiet, jek zdidu l-pensioniet, sewwa għasar. Aħna nitħablu biex ma jinqatawx taxxa lill-pensjonanti u ġibtilkom u għattilkom u dejjem dak li nitkellem dwar il t-taxxa mill-pensjoni tan' kjem hemm naraw li l-pensjonanti tagħna ma it-taxxa. Però naraw ukoll li ma jkunx sta' pensjonanti mod u pensjonanti mod ieħor. Il-gvern missu ħaseb u uża l-flus tal-poplu Malti għawċi aħjar. Palma li l-gvern uża l-flus tiegħek għal-qasam ta' droga f'pajiz nasew u għati li l-setqa li l-karitas li l-għazil flus biex nikkumbattu l-ġlida kontra droga biex ninvestu fis cdiu Child Development Assessment Unit, mux tifranka l-vet li l-korrotti tal vajte u tal-istjuart għat il-flus il-min verament għandu bżon. U għattilkom li u tajdu l-affarijiet u battuli, li. Għara fi għanna nużaw il-flus. Ejja naraw li l-artijiet li n-nis għandhom il-bini fuqom il lom il-gvern l-lom il-dawn il-personi biex jkun jistaw jihdu l lom fuqom, biex jkun jistaw jaddom it-tfall taħħom, għanna kontratti, kondizjonijiet. Mosta, per eżempju, dan il każ mosta, em lokalitajt uħrajn, em fejn il-flus tal-poplu malti irridu n-edwom, irridu n Il-ġemal u rejtkom, il-post, il għal-ormi, tal-housing, il-ministru رودريك غالدس ما كلمنيش دوار دانيل كاس هات من الهاوسين ما كلمني دوارو سيو فورس ما راونيش يو فورس ما ريدوش يسمعو يو ما ريدوش يراو يك جات ياف سان باتلو تاي هاي اسمه من انتلون بوزمن استاو كول شتاني الكاس هم مرو هل يارا المالتين فين أديني إنتفاؤ، في بوست فوق بير والبرسونا جو دانيل البوست بلين فيفت bil-problemi. Għal morejtkom u koll il kas tal-housing ta' fej persona għed f'karotza ta' post f'kerreja ma nafx minn morjajġ -e fieħien. Inkredibli. Palma Għanurikom situazzjonijiet fuq l-screen stakom ta' telqa fil-postijiet kolla ta' Malta għawdex, din hdejn ta' għali, għawnek xarabank bank jabtu ma' xurxin, siġra ta' għafnuf sta' triq, għalix problem jgħu zabru għazin, jgħu għagħu għora, il-turisti, dan il-garbage, dan il zibbel għaraw. This is not a dumping site do not throw li jom poster dal-bnidem, kul jitfa' jitfaj il ħmieċ. Għara, il-telqa, il-ħmieċ, xoddan il-pajz, il-belt, jem ta' Hemm il-belt fej turisti, teatru, ara. għara ux dizastru, ta' di il-ġemal għaddit, so post pots bil-fjuri dawk, għarroċ il-sidġu barra, għara, telqa, sfortunatament kull imkien telqa. Għal ormi, lokalitajiet oħrajn, għaddejjien. U din hija ċirkustanza li qed ngħixu fiha Għalix, bibtiegħi. Għaliex qegħdin ukoll f'sitwazzjoni ta' sajf, kiefer. Situazzjoni u koll fejn daw l-affarijiet irid norom komjien, fuq dan l-istazzjon, għalix ovvjament il-PBS Nikun moħħu faffari ħrajn u sa' problemi anka bil-kap tal aħbarijiet tal-PBS, Graham Bencini, il-deputat tal-Partit Nazjonista jitkellem dwar dan. U jaj, tista' nispera li għanna din il-vacancy għal-kap tal aħbarijiet tal-PBS, mux nerġaw issa naraw li jisie xaħt tal-alba flok il-xandir nazzjonali, il-xandir tal-istat, ikun immesċi minn xaħt li naqblu fuq użewx naħat, għalli kunem il-bilanċ, il-sektit kun propagandist u t t-tajt favori l-lejber mur fuq il-wan. Naħal uħra mur fuq il-net, jew ara l-smex, jew tara lili jew tara l-lemi jew tara l-manwer kuxkiri. U għandek il-bilanċ, ma dak bilanċ. Mux fuq l-istazzjon nazjonali, għalla vorja irbaħna l-kawza konstituzjonali għadu maddejjien bxandir. Lidtom tistaw tindunawu. U għalek għet jizidu stazzjoni toħrajn u jnaqqas il-wan u jnaqqas il-PBS u jitaraw stazzjoni toħrajn il-fuq. Kwistjoni ta' kredibilita. Għaxin tom tafu li dak li kien jgħidu l nazjonalisti li jmorru bil-fires tal-pizza li ġoġo l-orti li mandom xaġun fuq konti ta' dawlu l-ilma li mandom xaġun fuq l-isptarietu l vitals tal-istiju. Ma jġibu lebda, provi, l-provi. Issa għanna nis fit ju protestaw għal inkjesta publika u mux inkjesta bis maġisterjali u għandhom raġun. Għal konti ta' dawlu li l an li għanna anomalijie li hemm misċer fjom. Issa għanna għanna dawlu kol. Issa minn mandu xilma. Issa għanna problemi kbira ta' droga ta' ser. Problema tal-ambjent f'pajizna, problema tal-caravans, il problema tal-food banks f'pajizna, il problema tat traffiku il problema tal-abort. Dawn kollha juru li l-Labor Party tilef il-kontroll. U għalek kem zon li jendom tibdaw taħsbu anka t-konvinċu li l-komin fuskom pal ma għetjiġri u n komplu naraw li l-Labor Party madux dak il-parti li jinti kontħos li jirrapprezentat. U għem jiva li namlu bidla. Kessa ma U li nafli konti li ħagġiskom biex ta' fota għal-lejber. Nafli konti li ħagġiskom biex ta' fett l-għol ta' meju. U għal-kas li ġara Sofija l-bira. Li dan kella buristu kol. Jena li għal-lejber spiċaw. Spiċaw darba l man u n nerġaqat fuqom. L-lejber għandu jħarġi spiċa darba dejjem il poter u minn jivvota labor għet jorbot ma s-ramon. Grazzi. Ministru Mirjam Dalli, jek ma t-iġ t iqqas l-nazjonalisti għat t l-laboristi għal-inqas. U Jek jintom l-laboristi ġedwini u mumiex għat jgħatu kaskom. 3 1 il-messaġġi l-messagġi taqo. Niltaqaw. Fil-kwiet. ta’- fil daqta trombi. Kif għamiltu tġa, u zert komplu taqamlu, għan komplu niltaqaw. Maġħur xin. Għax għalek edin għaw. Għalek edin fil-politika. Għalek jiena nishtiq l-inkompli nara un-servikom. Bix intom ikolkom nis u persuni f Jek il komissar tal-Pulizija ma jaqbis salik, kun maħna naqbżu għalik, ma nibqaw ninsistu li l komissar tal-Pulizija jgħamil d-miru għalix laqqas li tra li tal-Public Accounts Committee ta' għadu ma ta' dik deċizjoni dwarom għallija. Ma ħafna f-fari toħrajn li dwarhom kelmu U tkellimna dwarom il-lum. Wallura bibtijaj jena nishtiqkom li tkomplu tifmu billi taraw u segwi kollox u l-kullħat. li li, u tajdu għana raċċet jaj David Aġus. Segwi l-ħat tiħor, u bat u kompare ma kuno oġġettif. U għasab. U bat id U jek ti traqta dettali minna ħati għaj, Il-taqawn, ċempilli, nitkelmu. 7942, 3101. Idħol fuq il-Facebook page tiegħi u bat li message privat ħalli ħadd ma jkun jaf. Dak ukoll jiena nara, tinkwetax. Għax jien irid ikun tkunu moħħkom kwiet, ċar. Laħadhom bat ma jemlilkom xi ħaġa oħra lil xi nazzjonalist. Ma jimpurtax hekk il-Ministru ma tagħtix kasna n-nazzjonalisti, imma aħna nagħtu kaskom. Aħna rridu nagħtu U aħna rridu nkunu hemm ħalli konna paġna ġdida ġo dan il-pajis. ħalli verament dan il-pajis, int tkun l ewwel Int tiġi qabel ħattijħor. U dan il-pajis immexxuħ il-qoddim. U dan il-pajis jixraqlu, jitmexxa aħjar. Sakem nil-taqaw, pallum t jiena David Daġus, insalmilkom, nir-ingrazzjakom, un-tem bil-numru tal-mobile tiegħi 7942 3, 1, 1, 1. S'ħallum t minnijiem, insellmitkom.